Il-Maġistrat Rachel Montebello kundannat lil-notar Pier Falzon ta' 64 sena għal sena ħabs sospiża għal 3 snin wara li jinstab ħati li żamm 850 euro illi kellhom jintużaw biex jitħallsu it-taxxi fuq żewġ garaxxijiet fis-swieqi fejn il-flus tpoġġew fil-kont ta' martu u qatt ma ġew imqassma lit-taxxi sakemm il-pulizija intervjenu. Min barra hekk il-qorti ordnat ukoll illi Falzon irott il-flus lill-klijenti u ddikjaratu mhux eliġibbli biex iżomm warrant ta' notar. Madankollu huwa nħeles minn akkużi oħra li kienu jinvolvu każijiet bejn l-2009 u l-2011 għax il-qorti qalet illi għalkemm kien negliġenti u kiser il-professjoni ma kienx hemm biżżejjed provi ta' intenzjoni malizzjuża. Il-prosekuzzjoni semmit każijiet oħrajn b'dokumenti mhux irreġistrati, taxxi mhux imħallsa u dowmin li jaffettwa klijenti oħra. Każ wieħed raġel allega li ħallas 425 euro stamp duty iżda ma kien hemm l-ebda evidenza illi l-flus ingħataw lil Falzon. Il-qorti semmit ukoll li Falzon kien barra minn Malta għal sena u li l-kontijiet tiegħu kienu ifriżati minn ordnijiet tal-qorti. Għalkemm il-qorti rrikonoxxiet nuqqas serju fil-mod kif mexa għallet li l-unika każ ċert ta' appropjazzjoni indebita kien dak tal-koppja fis-swieqi. Il-Maġistrati kritikat ukoll l-amministrazzjoni tal-ġustizzja fil-proċeduri kontra Falzon u sejħed dan il-każ klassiku ta' ġestjoni ħażina. L-Ispettur Reni Stivala mexxa l-prosekuzzjoni waqt li l-avukati Michael Xriħa u Roberto Spiteri deru għal Falzon.